Twaqqfet uffiċjalment l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta li sassostni u ssaħħaħ il-ħajja kulturali fil-Belt Valletta. L-Aġenzija tnediet f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ingħataw dettalji estensivi tas-suċċess u l-legat li ħallit warajha il-Fondazzjoni Valletta 2018. Iċ-chairperson tal-Valletta Cultural Agency Jason McCallef qal li fi żmien lejn Valletta 2018 kien hemm qabża fl-investiment fil-belt ta' madwar 167 miljun euro li teskrudi l-investiment tal-fondazzjoni f'erba' mit attività li ħallew impatt kbir fl-oqsma kulturali u t-turizmu. Se tkun qed tieħu over mingħand il-Fondazzjoni Valletta 2018. Il-programm kulturali ta' 400 attività li kellna s-sena l-oħra ħafna minnu ser jinżamm, inżammew ħafna mill-ħaddiema tal-Fondazzjoni Valletta 2018 u din hija kontinuità. Ridna li dik l-esperjenza issa ma tintilifx. U l-Aġenzija Kulturali Belt Valletta se tkun il-kuratur tal- attivitajiet kulturali kollha li jsiru fil-Belt Valletta. F'seminar li foga fuq l-impatt li ħalla t-titlu tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal kif il-Belt rad żvilupp enormi fl-aħħar snin kemm ekonomiku, soċjali u kulturali. Mhux biss fuq is-settur kulturali, mhux biss fuq il-Valletta, fuq il-Belt Kapitali, manka fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. L-impatt kien wieħed pożittiv immens b'ċifri li huma bla preċedent li wrew li Valletta 2018 waslet għal tkabbir ekonomiku, kontribwixxiet għal tkabbir ekonomiku u l-ħolqien ta' impjiegi fis-settur kulturali. Il-Ministru Bonnici qal li minbarra l-84 miljun li ntefqu fuq proġetti kulturali u ta' wirt bħall-Mużew il-Ġdid tal-Arti Muża, ir-reġenerazzjoni ta' strada stretta u s-suq tal-belt hemm proġettati 20 miljun euro oħra matul din is-sena fosthom arrestaw tal-biċċerija li se jospita il-Valletta Design Cluster. L-istudju ta' riċerka li ġi preżentat mis-Sur Neville Borch wera li x-xogħol fl-industrija tal-ospitalità fil-belt kiber bi 62% bejn l-2012 u l-2018 bl-industrija tiġġenera 17% ta' tkabbir. Din iż-żieda fix-xogħlijiet hija ekwivalenti għal 250 post ta' xogħol fil-belt li kienu riżultat tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Kien hemm impatt pożittiv fej naraw li l-impjiegi pereżempju fil-settur kulturali kiber l-investiment kiber l-infieq fil-settur kulturali kiber ukoll. Kien hemm ukoll diffikultajiet li ħarġu fis-sens ta' pereżempju proċessi ta' gentrifikazzjoni li forsi kien hemm ċertu problemi ma' residenti jew nies li jixtiequ jgħixu fil-Belt Valletta. Is-Sur Kevin Vela mill-Ministeru għall-Finanzi qal kif l-aħħar snin il-Belt Valletta ra tkabbir ekonomiku b'investiment dirett li wassal ukoll għal tkabbir fit-turizmu. L-akbar investiment sar fil-wild kulturali b'47% segwit mit-turizmu b'16% u divertiment b'15%. Intqal kif l-investiment qabel 2018 wassal għal investiment addizzjonali ta' 57 miljun euro bejn 2013 u l-2018. Kemm dan żdied f'dan il-perjodu jqablu mal-bqija tal-ekonomija, jinduna li tkabbir kien iktar b'saħħtu fil-belt. U minn hemm stmajna li potenzjalment l-impatt kien f'dan is-settur partikolari biss ta' madwar 250 full-time employment ukoll. Il-kap eżekuttiv għall-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Catherine Dabone qalet li Valletta 2018 trasformat il-Belt f'ċentru kulturali u ta' innovazzjoni li llum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.